Waqt din il-laqgħa miftuħa tal-Kabinet fit-Tech Expo f'Taqal jitkellmu għatta kelliema u esperti minn diversi setturi li l-koll qasmu l-opinjonijiet tagħhom mal-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari fi sfond ta' dinja u settur li b'mod kostanti qed jevolvi. Fost l-oħrajn huma tkellmu dwar il-produttività, il-benesseri, il-parametri li għandu jkun hemm, l-etika u r-responsabilità fejn jidħol dan is-settur, l-opportunitajiet li jista' jġib miegħu u l-ekonomija bbażata fuq l-arfin. Waħda mill-kelliema Claire Ciancio minn kumpanija li tevalwa dak li qed jiġri fit-toroq permezz tat-teknoloġija qalet kif l-intelligenza artifiċjali tista' tintuża fost l-oħrajn biex jiġu maniġġjati t-toroq tagħna. Hija importanti li jkollok l-informazzjoni korretta, l-informazzjoni up to date għaliex il-preferenzi tan-nies jinbidlu biż-żmien. U għalhekk inti tkun tista' tifhem is-sitwazzjoni qabel u wara ma tkun għamil ċertu bidliet ta' infrastruttura, ta' policy, tista' jkollok ambitu ta' kif żviluppaw il-behaviors tan-nies fl-ispazju li għandek bżonn biex inti tieħu ħsieb li dan qed jintuża b'mod iktar effettiv. Tkellmet ukoll Marjan Ketkuti, spiżjara li taħdem fil-qasam regolatorju li għamlet ukoll riċerka dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali fil-qasam tas-saħħa. Għamilt ukoll riċerka dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali fil-qasam tas-saħħa u nixtieq ngħaddi kumment fuq l-importanza tal-data elettronika kemm tista' tintuża biex kemm ittejjeb is-saħħa tal-pazjent u kif ukoll tara li s-servizz tas-saħħa jkun iżjed effiċjenti u iżjed targetjat għal bżonnijiet tal-pazjenti. Il-professur Dylan Sejkel mill-Università ta' Malta tkellem dwar l-importanza tal-AI fil-qasam edukattiv. L-AI huwa bħalissa jinbidel il-ħin kollu malajr ħafna, huwa importanti ħafna li nibqgħu informati u importanti ma nifuqat nitalmu biex naraw kif nistgħu nużaw aħjar x'inhu l-implikazzjonijiet fuq ħajjitna kemm l-opportunitajiet kif ukoll l-isfidi biex bekk nikbru b'dan.